Żewġ Taljani tresqu l-qorti u nstabu ħatja li ħatfu serqu van li kien f'Witilajn f'każ li seħħ il-ħamis għall-ħabta tal-10 ta' filgħaxija. Quddiem il-Maġistrat Joseph Mifsud iż-żewġ imputati Vincenzo Senzaro u Marco Coniglio ta' 24 u 52 sena rispettivament wieġbu ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom. Rapport li kien sar fl-asta ta' Witilajn kien jgħid li persuni mhux magħrufa serqu van tal-għamla Toyota minn triq ix-xnejn abjad. Ftit sigħat biss wara li sar ir-rapport waqt ronda lill-Pulizija kienu qegħdin jagħmlu innutaw l-imsemmi van fi triq Sananard ħaltarxien u waqfuh. Immedjatament iż-żewġ persuni li kienu fil-van ġew arrestati. Fil-qorti intqal kif wieħed mill-akkużati għamel użu minn siġġu tar-roti filwaqt li t-tnejn għandhom il-vizzju ta' droga. Il-Maġistrat Mifsud ħa deċiżjoni li Senzaro jingħata sentenza ta' sena priġunerija għal raġuni li kien il-moħħ wara din is-serqa. Filwaqt li Coniglio jingħata sentenza sa' 6 xhur priġunerija. Iż-żewġ imputati nataw ordni ta' trattament ta' sentejn brabta mal-vizzju ta' droga.